Il-faċilità korrettiva ta' Kordina post fejn il-preġunieri skontaw is-sentenzi tagħhom. Madankollu l-ħabs huwa wkoll post li joffri numru ta' servizzi fosthom korsijiet lir-residenti. Fost diversi inizjattivi għal preġunieri hemm ċentru edukattiv li joffri tagħlim ta' suġġetti akademiċi bħal lingwi, matematika, studji soċjali kif ukoll life skills għal dawk il-persuni li jkunu qed iservu sentenza ta' preġunerija. Iċ-ċentru jmexxi wkoll il-librerija tal-ħabs ta' Kordin madwar 4,000 ktieb għall-użu tal-preġunieri. Fil-jiem li ġejjin l-ixkafef ta' din il-librerija se jkomplu jintlew wara qotja ta' kotba min-naħa tal-Emkast. F'da librerija sibna li kellna koppji differenti tal-istess ktieb. Wara ddeċidejna li wħud mill-kotba li għandna anke 2-3 koppji tagħhom naffordjaw ngħadduhom lil min iktar jista' jużhom. Iċ-ċentru edukattiv tal-faċilità korrettiva ta' Kordin għaddej b'ħidma biex idaħħal iktar kultura edukattiva fost il-preġunieri. Fil-preżent il-ħabs li jattendu l-korsijiet offruti ma jaqbżux il-100. Bħalissa għandna madwar xi design resident li jattendi. Però x'inhu jiġri mill-500 l-oħrajn. In-nies dejjem nipprovaw nimmotivawhom, qotjiet bħal dawn ikomplu jimmotivaw l-istudenti tagħna wkoll, u kemm jista' jkun nippruvaw invarjaw is-suġġetti biex nolqtuhom iktar. Il-librerija tal-Emkast għandha fuq minn 40,000 ktieb. Kotba u riżorsi oħra ġodda jinxtraw kull xahar biex jilqgħu ħtiġijiet ta' madwar 10,000 student li jattendu f'dan il-kulleġġ.